L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jinsab pass seqreb għall operat aktar nadif u sostenibbli, proġett tal-elettrifikazzjoni fit-tamir tiegħu. Dan permezz ta' pakkett ta' investiment ta' 12.5 miljun euro li għalih kien strumentali l-Bank Malti għall-iżvilupp. L-elettrifikazzjoni tal-airfield huwa mirat li jnaqqas id-dipendenza tal-ajruport fuq tamir li jaħdem bid-diesel u jħaffef il-proċess ta' dekarbonizzazzjoni tal-operat fuq l-art. Iċ-Chairperson tal-Bank Malti għall-iżvilupp Leo Brincat qal li l-bank kellu żewġ funzjonijiet biex dan il-proġett isir. L-għenet li għenna l-MIA l-aeroports illi jiksbu 5.4 miljoni permess ta' skema tal-Unjoni Ewropea li jisima AFIF illi permess ta' ħajkun jista' jqilbu għal sistema aktar nadifa u li tniġġeż inqas. It-tieni net għenihom direttament anki aħna bħala bank biex jisselfu minn għandna 5.4 miljoni biex ikun jistgħu jwettqu dal-proġett u meta tot flimkien dak illi jisselfu mill-Unjoni Ewropea ma dak li s-selfu mill-bank, bżieda ma dak li ħarġu minn butu ma stess, il-proġett kollu se jiġi jiswa madwar 12.5 miljoni. Is-Sur Brincat qal li din l-istruttura finanzjarja tixet li rwol li l-MDB għandu fl-ekonomija Maltija. Dan għaliex fi kliem taqqat finanzjament nazzjonali, riżorsi Ewropej u investiment fis-settur privat biex jitwettqu proġetti strateġiċi li jsaħħu l-kompetittività mar-reżiljenza u tranzizzjoni ambjentali ta' Malta. Dan il-proġett huwa win-win għal diversi raġunijiet. L-ewwel huwa proġett marbut mal-għanijiet tal-bank u mat-tip ta' proġetti nixtiequ nimbuttaw il-qudiem. It-tieni net jgħin biex ikun hemm iktar arja nadifa u nqas niġġis, jgħin anke biex nindirizzaw il-problema tal-karbonju li teżisti fil-pajjiż u jgħin anke fil-modernizzar tal-airport innifsu. Fil-fatt il-qalba għal tamir elettrifikat mistenni jevita madwar 1000 tunnellata ta' emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju kull sena. Mistenni wkoll jikkontribwixxi għal tnaqqis fl-istorbju u titjib fil-kwalità tal-arja fiż-żona tal-ajruport.